Iċ-ċittadini Maltin mhux se jkollhom bżonn iżjed jirreġistraw għal numru tas-Sigurtà Soċjali. Fil-fatt dan in-numru issa tilef l-użu tiegħu hekk kif in-numru tal-Karta tal-Identità se jaqdi dan ir-rwol ukoll. Spjega dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li sit jgħid kif qal min diġà għandu dan in-numru l-affarijiet awtomatikament inqalbu fuq il-Karta tal-Identità. Però kull sena se jintlaqtu direttament madwar 4,000 żagħżugħ u żagħżugħa li jalqu 16-il sena li sal-lum meta jfittxu l-ewwel impjieg tagħhom kien ikollhom japplikaw għan-numru tas-Sigurtà Soċjali l-NI number u jistennew numru ta' jiem sa ma jirċivuh. Mallu għet jalaq 16 sena sa jkun irreġistrat mad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali permezz tal-ID card tiegħu u jmur fejn imur ma ġara fejn iktar bżonn tal-NI number imma juża l-ID card u għall-finijiet tal-impjieg tiegħu u għall-finijiet tas-Sigurtà Soċjali ikun qed jinqeda bl-istess numru. B'hekk inqata' proċess burokratiku li kien ifisser li żgħażagħ joqogħdu japplikaw u d-Dipartiment joqgħod joħloq numru uniku għal kull persuna meta n-numru tal-Karta tal-Identità diġà seta' jaqdi dan l-iskop. Min-naħa l-oħra minħabba raġunijiet prattiċi persuni ta' nazzjonalità barranija xorta waħda se jkollhom japplikaw. Il-Ministru Farrugia spjega li t-tneħħija tan-numru tas-Sigurtà Soċjali huwa pass minn sensiela li laqtu u se jolqtu numru ta' dipartimenti fosthom tas-Sigurtà Soċjali u tal-Housing fost l-oħrajn.